L-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità qasmet il fuq minn 180 panic alarm f'sena lil vittmi ta' vjolenza domestika li wara rapport lill pulizija u risk assessment professjonali ġew identifikati bħala persuni li jinsabu f'riskju għoli. Meta jiġi attivat, dan it-tagħmir jippermetti rispons immedjat mill-awtoritajiet u bekk joffri livell ieħor ta' protezzjoni lil vittmi. Fl-ewwel sena mill-introduzzjoni ta' din l-inizjattiva mill-Gvern ingħataw panic alarm lil 184 persuna, minnhom 179 kienu nisa u 5 irġiel. F'16 il-każ il-vittmi ngħataw dan it-tagħmir aktar minn darba. F'Għawdex tqassmu 10 panic alarms, kollha lil vittmi nisa. Dawn id-dettalji ingħataw fi żjara uffiċjali li l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield għamel fl-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità fejn iltaqa' mat-tmexxija u l-professjonisti tal-Aġenzija. Hawnhekk iltaqgħu wkoll ma' vittma ta' vjolenza domestika li benefikat mill-panic alarm hija esprimit il-fehma li din is-sistema mhux biss tagħti sens akbar ta' sigurtà imma sservi bħala mezz importanti ta' appoġġ u serħan il-moħħ f'mumenti ta' riskju. Il-Ministru Glenn Bedingfield ikkummenta li l-protezzjoni tal-vittmi tibqa' priorità ewlenija u żied jgħid li l-introduzzjoni tal-panic alarm kienet pass ieħor konkret biex jingħata aktar sigurtà u serħan il-moħħ lil dawk li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli. U f'aħħar ħidmet l-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità u qal li l-Gvern jibqa' impenjat isaħħaħ il-protezzjoni u l-appoġġ lil vittmi tal-kriminalità b'mod speċjali lil vittmi tal-vjolenza domestika. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Farrugia stqar li dan ewlieni tagħhom huwa li kull vittma tingħata l-appoġġ meħtieġ biex tħossha protetta u sostnuta tul il-proċess kollu. L-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità toffri firxa wiesa ta' servizzi fosthom informazzjoni dwar id-drittijiet tal-vittmi, appoġġ emozzjonali, pariri legali mingħajr ħlas u saħansitra akkumpanjament waqt il-proċeduri fil-qorti. F'5 snin ta' operat, l-Aġenzija wettqet aktar minn 7,000 intervent favur vittmi ta' diversi reati.